Malta laħqet mument storiku fil-vjaġġ ta' trasformazzjoni ekonomika tagħha kif il-kumpanija ST Microelectronics inawgurat it-tlestija tal-proġett KKO, parti minn espansjoni strateġika li qed issaħħaħ il-pożizzjoni ta' Malta bħala ċentru kruċjali fl-industrija globali tas-semikondutturi. Il-faċilità tal-ST f'Malta issa hi rikonoxxuta bħala l-ewwel impjant back-end tal-manifattura avvanzata fl-Unjoni Ewropea u punt ta' riferiment ġdid tal-prattiċi tal-industrija 4.0. Il-faċilità taqgħat l-awtomazzjoni avvanzata inġinerija preċiża u ħaddiema speċjalizzati li waslu għal manifattura ta' semikondutturi tal-ogħla kwalità. Il-President tal-ST Microelectronics Fabio Gualandris qal li l-impjant ta' Malta issa wieħed mill-aktar produttivi fih dan il-grupp ST globalment. Dan is-suċċess ġej wara li biss 7 snin ilu l-impjant f'pajjiżna kien friskju li jingħalaq, però dan kollu nbidel fi storja ta' suċċess. Il-Ministru għall-Ekonomija, l-Intrapriża u l-Proġetti Strateġiċi Silvio Xkembri qal li dan mhux biss investiment fl-infrastruttura, iżda wkoll investiment fin-nies, fil-ħiliet u fl-innovazzjoni għal Malta ta' għada. Dan ifisser li llum il-ġurnata issa bl-investiment li qed nagħmlu, il-plant ta' Malta hija l-ikbar plant fl-Ewropa kollha, mhux tal-ST, imma tal-back-end operations kollha tal-microchips. U allura fid-dinja li t-teknoloġija llum il-ġurnata hija ħafna aktar importanti, nafu li ċips jipparteċipaw tista' tgħid jagħmlu parti minn kull apparat elettroniku li jeżisti. Illum l-impjant ST f'Malta jimpjega aktar minn 1600 professjonist b'ħiliet għolja u jikkontribwixxi b'mod sinifikanti għall-ekonomija nazzjonali, partikolarment fis-settur tal-esportazzjoni. L-industrija tas-semikondutturi f'Malta diġà tiġġenera aktar minn 1.2 biljun euro f'esportazzjoni, madwar terz tal-esportazzjonijiet kollha tal-manifattura u toħloq aktar minn 4000 impjieg ta' kwalità għolja. Malta dalwaqt se tniedi l-ewwel ċentru nazzjonali ta' kompetenza semikondutturi li se jwassal wkoll biex tintegra ruħa aktar mill-lat dwar iċ-ċipeb tal-Unjoni Ewropea u saħħa ir-rwol tagħha fir-riċerka, id-disinn u l-manifattura avvanzata. F'konformità mal-Aġenda Nazzjonali għas-Sostenibilità, l-ST introduċiet ukoll faċilità ġdida trattament tal-ilma, iddiżinjata biex tnaqqas b'mod sinifikanti l-konsum u tappoġġja l-użu mill-ġdid fiċ-ċiklu tal-produzzjoni. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli li kienet preżenti għall-preżentazzjoni tal-opera ta' dan l-impjant qalet li din il-faċilità hija eżempju ċar ta' kif l-industrija tista' tkun parti kruċjali għal din it-tranzizzjoni. Llum qed iżid aktar l-investiment tagħha, inkluż l-investiment fejn tidħol teknoloġija sostenibbli. U ma daw it-tip ta' kumpaniji li ser inkomplu nagħtu s-support għaliex apparti li jkunu qegħdin isaħħu l-operat tagħhom qegħdin jagħmlu dan b'mod li jħarsu l-ambjent u b'mod mill-iktar sostenibbli ambjentalment.